it-tielet ħadd tar-randan. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Alla tkellem u qal dan kollu lill-poplu. Jiena u l-mulej, Alla tiegħek, li ħriġtek mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar. Ma jkollokx Alla toħra, għajri. La tagħmilx għalik suriet minn huxa u ebda xbija ta' ebda ħaġa li hemm fl-għoli tas-sema jew isfel fl-art. Jew fil-baħar taħt l-art. La tmilx quddiemhom, la tadurhomx, għaliex jiena u l-mulej Alla tiegħek, Alla jur li nbatti l-ħażen tal-missirijiet fuq l-uliet sat-tielet u r-raba ġenerazzjoni lil dawk li jobuduni. Imma nagħder sal-elf nisem lil min iħobni. U jżomm il-kmandamenti tiegħi. La semmix l-isem tal-mulej Alla tiegħek fix-xejn. Għaliex lil min isemmi l-isem tiegħu fix-xejn, il-mulej ma jħallihx bla kastik. Ftakar f'jum is-Sibt u qatzu. Sitt ijiem taħdem u tagħmel kull ma għandek tagħmel. Imma is-seba' jum u jum il-mistrieħ f'ġieħ il-mulej Alla tiegħek. Dan il-jum ma tagħmel ebda xogħol int, ibnek, il-qaddej u l-qaddejja tiegħek, il-bejjem tiegħek u l-barrani li jkun ġewwa bwiebek. Għax f'sitt ijiem il-mulej għamel is-smewwiet u l-art, il-baħar. U kull ma hemm fihom u strih fis-seba' jum. Għalhekk il-mulej bierek is-seba' jum u qatzu. Weġġaħ lill-missierek u lill-omok sabiex jitkattru jiemek fuq l-art li il-mulej Alla tiegħek jagħtik. La toqtolx, la tagħmilx adulterju, la tisraqx. La tagħtix xhieda giddieba kontra għajrek, la tixtieqx dar għajrek, la tixtieqx il-mara ta' għajrek, il-qaddej jew il-qaddejja tiegħu, l-oġol jew il-ħmar tiegħu, u xejn minn kull ma għandu għajrek. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salb responsorjali. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej hi sewwa u tgħallem lil min ma jafx. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti. U jferħu il-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Huma eżes mid-deb, mid-deb l-aktar fin, oħla mill-lasel u mill-qtar tax-xeda. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Il-lut jitolbu s-sinjali u l-Griegi ifittxu l-erf. Imma aħna inxandru il-Kristu msalla. Skandlu għal-lut u bluwa għal-Griegi.
iżda għal dawk li huma msejħin sew Lut, sew Griegi, Kristu huwa l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa aktar mill-bnedmin u d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Alla hekk ħab lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob l-għid tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċċ u ħamim u min kien bil-qiegħda isarraf il-flus. Għamel żawt mill-ħbula u keċċihom il-kol il-barra mit-tempju. Bin-naċċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jisarfu u qalbilhom l-imwejjed. U lill-bejjija tal-ħamim qalilhom. Borbu dawn minn hawn u dar mis-siri tagħmlu wiex dar ta' negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura. Il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu u qalulu: X'sinjal sa turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom: Ħottu dan it-tempju u fit-tliet ijiem jien nerġa' ntellgħu. Għalhekk il-Lut qalulu: Dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int sa ttellgħu fit-tliet ijiem. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u għemlu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalem għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemlu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom għax hu kien jaf lil kulħadd u ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem għax hu stess kien jaf x'hemm fil-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifhir lilek, Kristu.